Proġett kbir għaddej bħalissa fil-Knisja Kolleġjata ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt fejn professjonisti mill-Italja qed jaħdmu xogħol metikolus immens biex jirrestawraw il-paviment ta' din il-Knisja. Dan ix-xogħol ta' restawr se jiġi jiswa mal-115,000 euro, flus li permezz tagħhom se jissewwew il-ħsarat li hemm fl-irħam tal-art u fid-dekorazzjonijiet antiki li hemm mal-paviment kollu tal-Knisja. Dan l-istazzjon tkellem mal-kuratur tal-Knisja ta' San Pawl, Robert Kassar, illi fisser l-importanza kbira ta' dan il-proġett. Il-paviment wara tal-Konkatedral ta' San Ġwan huwa wieħed mill-aqwa li hawn fil-Gżejjer Maltin, ġifieri, għax fih għandek lapidi, ovvjament funerarji li taħtom hemm mitfunin nies importanti, anka fuq bażi nazzjonali, ġifieri hawn ċerta nies li huma vera importanti fl-istorja Maltija wkoll mitfunin hawn taħtna. U dawn huma bħalma il-pitturi jżejnu s-soqfa u l-ħitan ta' din il-Knisja hawnhekk għandna qisu pittura mal-art, ovvjament mhux biż-żejt jew b'xi kulur, imma kuluri differenti tal-irħam. L-arċipriet tal-parroċċa, il-kanonku Dun Vincenz Borġ, spjega kif matul is-snin saret ħsara kbira f'dan il-paviment u għalhekk kien kruċjali li jinbeda dan il-proċess ta' konservazzjoni. Għandna dan il-paviment. Dan ma tistax tħallih bil-ħofor illa għaliex kemm ħaddum tagħmel siment. Għamlu s-siment 40 sen ilu. Għamlu s-siment 30 sen ilu. Aħna minna ftit xi sena ilu. Ma stax ikun jibqa' jinkiser u tagħmlu s-siment għax imbagħad beda jiġri illi id-disin ġifieri id-disinni tagħhom illi huwa storja fih innifsu ma jibqax jinaraf. Dak id-disinni, il-kuluri kollha huma ftit millimetri rqaq u għalhekk ġrat ilhom din il-ħsara dana ma ġratx issa ġifieri din ilha ssir minn mindu ġew magħmula x'dana kulħadd jimxi fuqhom, ovvjament hija art, hija xi ħaġa li timxi fuqha. Fil-waqt li x-xogħol mistennijiet lesta sal-aħħar ta' Settembru, dan mhu se jtellef xejn mill-festi speċjali li se jsiru fil-Belt il-ġimgħa d-dieħla. Festi li se jimmarkaw l-1950 anniversarju mill-martirju ta' San Pawl Apostlu.